Fil-perjodu li l-Italja se jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, f'pajjiżna se jsir summit dwar l-immigrazzjoni. Dan kien maqbul waqt laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Punent tal-Mediterran magħrufa bħala l-5+5. Il-Ministri ltaqgħu f'Lisbona, il-Portugal. Fis-sem Malta għal dawn il-laqgħat kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella. George Vella stqar li wieħed għandu jeżamina s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni illegali mhux biss mill-lat umanitarju iżda wkoll minn dak ta' sigurtà. Il-pajjiżi li jiffurmaw il-5+5 qablu li għandu jkun hemm azzjoni globali li tinvolvi atturi reġjonali, Ewropej u anke internazzjonali. Intqal li l-inizjattiva li Malta tospitat minn laqgħa dwar l-immigrazzjoni qabel l-aħħar ta' din is-sena intlaqat b'sodisfazzjon mill-membri. Intlaqa b'sodisfazzjon ukoll it-twaqif tal-Institute for Justice and the Rule of Law li se jsir f'Ġunju li ġej f'Malta. Fil-konferenza ġie deċiż ukoll li fil-bidu tax-xahar id-dieħel tinżamm laqgħa mill-Libja ma' dawk li ssejħu mibgħuta speċjali ta' pajjiżi interessati dwar il-problema tal-Libja.